L-infrastruttura u l-politika tal-inċentiv se jibqgħu ta' priorità għall-Gvern ġdid Laburista. Dan hekk kif il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar il-pjana trasport u l-infrastruttura bħala parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru ħabbar li se jitneħħew l-ħlasijiet relatati mal-liċenzja biex jinstaqgħu muturi lil magna tagħhom ma tkunx akbar minn 350 cc, filwaqt li se jiġi rtopjat l-inċentiv għaż-żgħażagħ ta' bejn 16 u 18-il sena biex jixtru e-bike għal 1,300 euro. Tenneħħu il-ħlasijiet relatati mal-liċenzja biex jinstaqu muturi li għandhom ċilindrata ta' anqas minn 350 cc. L-inċentiv li noffru sabiex wieħed jixtri e-bike għaż-żgħażagħ ta' bejn 16 u 18-il sena se nkunu qegħdin nirdupjawh għal 1,300 euro. Mill-2029 il-qoddim kull vettura ġdida li tintuża għal ġar tal-passiġġiera fosthom tal-kiri trid tkun elettrika jew hybrid. Se jkompli wkoll l-investiment fuq in-netwerk tat-toroq f'pajjiżna fosthom bil-junction tal-Barrani u Bir-Iddeb, il-junction ta' Paċeville, dik ta' Ħalqormi magħrufa bħala tal-Imallaq u t-titjib fil-junction ta' Burmarrat. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll l-investiment ta' 55 miljun euro biex isir mill-ġdid il-breakwater f'Santiermu, filwaqt li s-sistema ta' shore to ship se tiġi estiża wkoll għal Port Ħieles u f'Marsa Xlok se ssir manutenzjoni u se jitwal il-breakwater li jinsab fuq in-naħa ta' Dellimara biex jagħti aktar kenn lil bastimenti fil-port. Biex innaqsu l-impatt tal-mewġ fil-port il-kbir ser inkunu qegħdin ninvestu 55 miljun euro biex il-breakwater ta' Santiermu isir ġdid. U laqgħet insemmu il-port il-kbir kemm huwa l-qalbi il-proġett tar-riġenerazzjoni tal-port il-kbir. Parti integrali mill-Viżjoni Malta 2050 u ħabbarna pjan ċar u fid-dettall ta' lejn fejn sejrin, kuntent illum naqsam mal-poplu tagħna illi diġà beda xogħol sostanzjali ta' tindif permezz ta' numru ta' inġenji. Bħala parti mill-Viżjoni Malta 2050 se jiġi rreġenerat il-port il-kbir bil-ħidma li se tibda mill-Menqa fil-Marsa u fid-Dwana. Kif waħda mill-miri ewlenin fil-manifest Int Malta hija li tissaħħaħ il-konnettività ta' għawdex b'25%, bi gvern ġdid se jintroduċi flotta kompletament ġdida għal GoZo Channel fosthom vapur tal-merkanzija. Wara tlestija tal-Airstrip se jiġi introdott is-servizz ta' Air Taxi, filwaqt li l-links permezz tal-Fast Ferry se jkomplu jiżdiedu, waqt li tittejjeb l-infrastruttura tal-Port tal-Imġar u ta' Marsa l-Forn. Dr. Abela ħabbar ukoll li s-servizz tal-linja on demand se jkun introdott anke f'Għawdex. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Ministru Chris Bonnet u l-kandidat Carlos Zarb.